L-Ajruport kellu jagħlaq għal madwar nofsija kawża ta' dħaħen qawwija li bdew ħirġin minn Ajruplan Tal-Emirates li kien ipparkjat quddiem it-terminal tal-Ajruport. L-inċident seħħ l-ħabta tas-2:20 ta' wara nofsinhar ftit momenti wara li l-Ajruplan wasal minn l-Arnaka. Jidher li l-kawża tal-inċident kienet l-Auxiliary Power Unit fid-demb tal-Ajruplan li għal xi raġuni ħadet in-nar. Fuq il-post issejħu l-membri tat-tifi tan-nar tal-Ajruport, madankollu n-nar ġie kontrollat mill-ewwel minn sistemi preventivi abbord l-Ajruplan stess. Ħadd ma weġġa f'dan l-inċident. L-Ajruplani li kienu skedati biex jinżlu fl-Ajruport fil-ħin tal-inċident intalbu jiċċirkolaw mal-Gżejjer Maltin iżda l-ebda titjira ma esperjenzat dewmien biex tasal. L-Ajruport reġa' fetaħ għall-ħabta tas-2:05 ta' wara nofsinhar. It-titjira lura lejn l-Arnaka ta' dan l-Ajruplan li kellha titlaq fit-3:05 ittardjat. Raġel ta' 37 sena mill-Ħamrun qed isofri minn ġrieħi gravi wara inċident f'sit ta' kostruzzjoni fl-Imsida. L-inċident seħħ l-ħabta tas-7:09 ta' filgħodu fit-Triq it-Torri meta r-raġel waqa' minn xi għoli waqt li kien qed jagħmel xi xogħlijiet. Fuq il-post issejħu l-Pulizija u tim mediku mill-Isptar Mater Dei kif ukoll membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Fl-isptar, ir-raġel ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi gravi. Raġel ta' 53 sena mill-Mosta qed isofri minn ġrieħi gravi wara li ttajjar fil-Mosta. L-inċident seħħ l-ħabta tal-10 ta' filgħodu fit-Triq il-Kostituzzjoni meta r-raġel intlaqat minn Toyota Passo li kienet qed tinstaq minn raġel ta' 78 sena mill-Mosta wkoll. Fuq il-post issejħu l-Pulizija tad-Distrett flimkien ma' tim mediku li ħadu raġel l-Isptar Mater Dei għall-kura fejn ġie iċċertifikat li qiegħed isofri minn ġrieħi gravi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.